Minkejja l-impenji tiegħu fil-politika lokali u dik Ewropea, Alfred Sant xorta jibqa' jsib il-ħin sabiex jikteb xogħlijiet letterarji mirquma ħafna, minn drammi sa novelli u saħansitra romanzi, kitbiet li wasluh sabiex fl-2020 jirċievi l-aktar premju prestiġjuż mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Dejjem kont interessat fl-istejjer, fil-ħrejjef, fil-rakkonti. Kont nagħmilhom għalija nnifsi fil-modi, meta kont żgħir, u bqajt nagħmilhom għax jogħġobni s-sens ta' rakkont li qed tesplora l-ħajja tal-bniedem permezz ta' storja. Naħseb illi Alfred Sant imur lura wkoll għall-moviment hawn mill-letterarju taħt il-weraq tal-bajtar jidilli li fil-bidu tas-sebgħinijiet. U minn hemmhekk ma ħares lura. Alfred Sant huwa kittib regolari ħafna, jikteb il-ġeneri kollha, niddubita jekk għandux poeżiji, biss drammi għandu ħafna, novelli għandu wkoll u romanzi għandu u r-romanzi tiegħu fihom il-paġni xtaqra. Speċjalment Silġ fuq Kemmuna u L-Abidu l-Tmiem huma romanzi li fihom sfida kbira letterarja. Naħseb illi dak kien il-bidu tal-Alfred Sant bħala kittib letterarju. Ma nitlaqx mill-argument tal-ġeneru, nitlaq mill-istorja li tkun, mir-rakkont li jkun, mill-karattri li jkunu, u dawk huma jażlu l-ġeneru mhux jien. Kollok idea għal tema, għal nisġa fejn jidħlu nies li tixtieq tesplora s-sentimenti tagħhom u titlaq fuq in-nisġa, fuq il-plott biex tasal għal rakkont li jkun rakkont wieħed jittama interessanti. Li nista' ngħid fuq Alfred Sant huwa fl-opinjoni dejjem tiegħi li huwa wieħed mill-aqwa kittieba li qatt tipproduċi dell-art. Jekk ma ngħidx l-iktar kittieb b'saħħtu kontemporanju. Għaliex? Għax Alfred Sant ma naħsibx li jikteb letteratura għal popolin. Alfred Sant jekk tipprova taqra n-novelli tiegħu, id-drammi tiegħu u r-romanzi, wis aktar ir-romanzi tiegħu. Jekk ma tkun studjajt il-kritika letterarja ma tantx tifhmu. X'jiġrilek inti meta tistudja l-kritika letterarja titlef xi ħaġa importanti. Tigwadanja ħafna affarijiet, imma titlef xi ħaġa importanti. Titlef il-gost tal-pjaċir li taqra. Dak titilfu għaliex għax tant tkun studjajt il-kritika letterarja li inti tibda tfittex l-affarijiet li jagħmlu l-letteratura aktar sinjura. U Alfred Sant jagħti dawk l-isfidi. Alfred Sant itik sfida mill-bidu sal-aħħar biex tibqa' tfittex l-affarijiet li jagħmlu l-kritika letterarja. Allura jekk ma tantx tkun studjajt il-kritika letterarja, ma tantx ħatifhmu, ma tantx ħadħu pjaċir issegwi. Imma eżempju il-mod kif jikteb eżempju għandu fl-Alqa tal-Iskarjota. Ikompli dak ir-romanzi kompli b'romanzi ieħor f'George Bush f'Malta. L-istess karattri jestendu minn ktieb u timorru ġa ieħor. Jaqbadlek eżempju l-metafora tal-lupu fl-Alqa tal-Iskarjota li tibda tikber, tevolvi, iktar ma jevolvi l-karattru, iktar tevolvi l-metafora miegħu. Ġifieri Alfred Sant fl-opinjoni tiegħi jagħti sfida kbira lil min studja l-kritika letterarja. Nemmen li jikteb apposta lek biex min studja l-letteratura itieħdaw l-isfidi illi irid ifittex u jarbel għal figuri tat-taħdid. Bil-Malti nikteb affarijiet kreattivi. Bl-Ingliż qatt ma nipprova nikteb affarijiet kreattivi għax inħossi li kollok distanza doppja mbagħad mis-suġġett tiegħek permezz li qed tuża lingwa li mhix il-lingwa tiegħek. Dak li għandu x'aqsam mal-użu tal-Malti, iva mill-problema illi xi kultant ċertu vokabularju mhux modernizzat biżejjed, imma meta tipprova mbagħad timmodernizzah jew tuża l-antik, hekk jgħidu li tkun filosofiku.
Nemmen li meta tkun qed tikteb u qed tirrakkonta xi ħaġa kreattiva, xi ħaġa li mhix trattat, mhix artiklu politiku, il-lingwa toħroġ u tesprimi realtajiet li taf inti, li tħoss inti. U il-lingwa minna nnifisha hija parti minn ir-realtà li hija tiegħek. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.